Jekk l-2018 kienet l-ewwel sena sħiħa ta' ħidma u impenna tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista li fiha nkisbu suċċessi u kisbiet mill-aktar sinifikattivi u importanti, issa rridu li anke matul din it-tieni sena ta' ħidma nibqgħu naħdmu b'mod qawwi ħalli nissoktaw indawru l-isfidi li jkollna qudiemna f'opportunitajiet tal-Partit Nazzjonalista. Dik kienet id-dikjarazzjoni li għamel Clyde Pooley, segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, f'intervista li saret minn Joe Mikallef u l-gazzetta Il-Mument dwar il-jiem tal-Kunsill Ġenerali Amministrattiv. Kunsill li fetaħ il-ħadd u se jibqa' għaddej sa tmiem il-ġimgħa biex filwaqt li għamel stocktake tal-ħidma kollha li saret mill-partit tul is-sena li għaddiet ikun qed iħares u l-qudiem lejn is-sena ta' xogħol li għadna kemm bdejna u li tinkludi wkoll żewġ elezzjonijiet importanti f'Mejju li ġej. It-tema ta' dan il-Kunsill Ġenerali hija flimkien għal pajjiżna. Clyde Pooley qal li għat-tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista l-2018 kienet l-ewwel sena sħiħa ta' ħidma matula u għalli ġej qed naħdmu flimkien mal-attivisti u l-Maltin u l-Awċin kollha ta' rieda tajba biex nerġgħu nagħmlu lill-Partit Nazzjonalista l-għażla naturali għal gvern serju li jfittex il-ġid tal-ħafna mhux tal-ftit. Dikjara dan Clyde Pooley. U qal li l-2018 kienet sena ta' tisħiħ fl-organizzazzjoni u fil-finanzi tal-partit. Kienet ukoll sena ta' inizjattivi fil-Parlament u fil-Qrati Maltin biex il-Partit Nazzjonalista jiġġieled il-korruzzjoni anke mill-oppożizzjoni, iħares l-interess tal-popolu Malti, ikun il-vuċi tal-vulnerabbli biex jibni soċjetà li jimpurta u li jinvesti f'ekonomija ta' livell u f'kwalità ta' ħajja aħjar. U għatenna li l-Partit Nazzjonalista jiet isir partit żagħżugħ fosthom bil-programm Future Leaders li minnu ħareġ qatt sabiħ ta' żgħażagħ biex ikunu flimkien fil-qalba tal-ħidma tal-partit mimli idejat u enerġija biex iwettaqhom. Clyde Pooley għalaq billi qal li fl-2019 il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem aktar biex fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali il-Partit Nazzjonalista jerġa' juri li huwa l-għażla tal-futur.